Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ it-tieni konferenza tal-aħbarijiet tiegħu biex jattakka l-pjan tal-Partit Laburista li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. F'din il-konferenza kkoordinata mill-ġdid mill-Ministru Austin Gatt u t-tim tiegħu, il-pjan tal-Partit Laburista minn gimmick spiċċa pjan li se jolli l-kontijiet b'5%. Skont il-Ministru Tonio Fenech din il-konklużjoni hija bbażata fuq rapport li sar mill-kumpanija ta' awditjar KPMG. Dan ir-rapport kien ikkummissjonat mill-Gvern u ħalset għalih l-Malta. Ir-rapport ġie ikkummissjonat mill-Gvern tramite il-korporazzjoni Malta kif għandha dritt tagħmel l-istess korporazzjoni biex jiġi analizzat jekk dak li qed jgħid il-Labor bl-istudji tiegħu huwiex fattibbli jew le. Iżda l-Ministru Tonio Fenech ma weġibx meta mistoqsijiet kemm ġie jiswa dan ir-rapport u għaliex il-konsulenti ma kinux preżenti fil-konferenza biex iwieġbu għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Sa dan it-tant fl-istess konferenza Fenech ikkonferma li l-konklużjonijiet li jagħmel ir-rapport huma bbażati fuq figuri li mhumiex fil-pjan tal-Partit Laburista, imma li skont huwa huma figuri verament realistiċi. Fil-fatt il-Partit Laburista qal li l-pjan tiegħu se jiġi jiswa 376 miljun euro, bi 308 miljun euro minnhom ikunu spiża tal-privat. Iċ-ċifra li ħareġ biha Tonio Fenech iżda hija ta' 600 miljun euro. Qed nieħdu l-ammont ta' 600 miljun li rrid ngħid huwa konservattiv għaliex anki esperti li kellmuna fuq dawn il-vapuri jgħidulna li dawn il-vapuri mhux 50 miljun imma probabbilment tant huma speċjalizzati jiswew eqreb lejn 80 miljun il wieħed. Però aħna bqajna ma l-ispiża inizjali li l-proġett jista' jsir b'600 miljun għalkemm jibqgħu hemm domandi kbar jekk l-ispiża hix iktar. Għal darba oħra News taqsal il Tonio Fenech biex iwieġeb b'mod ċar jekk il-kontijiet tad-dawl bil-pjani tal-Partit Nazzjonalista u miex se jkunu qed jorħsu. Finalment nerġa' nagħmellek il-mistoqsija li għamiltlek l-aħħar darba bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jkunu qegħdin jorħsu iva jew le. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' kommess illi jagħti l-irħas enerġija, prezz ta' enerġija possibbli lill-konsumatur tagħna. Għalhekk investejna fil-power station il-ġdida f'Delimara.